Programm ta' riċerka ġdid fiħdan l-Università ta' Malta għandu lan li jitfaq il-pajjiż fil-qoċċata ta' dan il-qasam. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li dan il-proġett jagħmel użu minn teknoloġiji bħal l-intelligenza artifiċjali u l-cryptography. Ma' TVM News ir-riċerkatur Andrzej Xwiereb wara l-fema li dan il-proġett jista' jwassal għal sejbiet ġodda fil-qasam tal-inġinerija, teknoloġija u anke mediċina. Bħal per każu kif taħdem mediċina ġdida. Allora f'kelma oħra jiena jekk għandi il-problema dil-marda u għandi bżonn nibni mediċina liha. Kif ħanibniha? Però quantum computer għandu l-weda li dal-proċess ikun jista' jagħmlu mod effettiv. Ġiflok idhom miljun sena forsi jidhom xahar jaħdem fuqha. Li jekk jien għandi quantum computer kbir biżejjed, da jista' jaqbad u jinterċetta l-komunikazzjoni ta' kulħadd. Ġifieri cyber security f'daqqa waħda jaqa' u għalhekk għandna stream ta' riċerka oħra l-Università ta' Malta li qed tiżviluppa modi ġodda ta' komunikazzjoni li mhumiex vulnerabbli għal il-problema. Dan il-proġett ta' riċerka tisir b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Edukazzjoni, Sport, Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Tsopardisanti għal il-pajjiż jinsab f'mument kruċjali u għalhekk dan il-proġett għandu seta' li jagħti vuċi lil pajjiżna f'dan il-qasam. Fisser bħala onur it-titjib fil-kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u l-kumpanija ewlenin fil-qasam tat-teknoloġija fosthom Amazon, IBM u Airbus.